L-erba filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għatta nofstanar ta' filgħodu fil-lokalità tal-Imsida fejn hemmhekk kellu l-opportunità jiltaqa' ma' bosta residenti ta' din il-lokalità. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jiltaqa' wkoll ma' diversi sidien u ħaddiema ta' ħwienet. Hawnhekk hu seta' jifhem aħjar il-ħtiġijiet tagħhom u l-isfidi li qegħdin isibu ma' wiċċhom ta' kuljum fejn fost oħrajn spikkat il-problema u l-effett li qed tħalli fuqhom l-għoli tal-ħajja. Il-problema tal-għoli tal-ħajja ma' kull ġurnata li tgħaddi dejjem qiegħda tikber u saħansitra diversi ħaddiema Maltin kif ukoll barranin qegħdin isibuha diffiċli ferm sabiex iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Tkellimt ukoll ma' sedin ta' negozji fosthom negozju partikolari li anke spjegali li għandek fl-Imsida numru ta' ħaddiema barranin illi skontu qed jinnota li qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-ħajja anke huma partikolarment fl-aħħar qisu 10 ijiem tax-xahar. Dan ifisser illi l-effett tal-għoli tal-ħajja qed jolqot mhux biss lill-Maltin imma qed jolqot ukoll lill-barranin li qed jgħixu fostna. Meta tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, is-sidien il-ħaddiema tal-ħwienet u r-residenti esprimew id-diżappunt tagħhom għall proġett li sar fix-xatt tal-Imsida li ġie inawgurat fl-ewwel xahar tas-sena iżda kien għadu nofs leħja. Dan minħabba li x-xogħol fix-xatt għadu għaddej. L-istess proġett li wara l-ewwel ftit xita spiċċa biex jereq fl-istess ġurnata li ġie inawgurat. Il-proġett imbagħad illi għaddej suppost tlesta fit-triq ta' ħdejja l-Knisja tara illi fil-waqt li parti mix-xogħol tlesta, niftakru ftit tal-ġimgħat ilu kellna arar kbir hawnhekk u anke kellna feature fuq l-aħbarijiet tan-net television fejn ħriġna in-nuqqas ta' xogħol bis-serjetà li kien sar m'hemm bżonn li jitlesta għaliex huwa ta' inkonvenjent kbir anke kif spjegaw li sidien tan-negozji għalihom għaliex għadu mhux lest il-proġett kollu. Apparti dan, id-diversi familji Missidjani esprimew il-ħsibijiet tagħhom dwar il-proġett tal-housing li issa ilu jkarkar għal dawn l-aħħar sentejn kif imbeda fl-2020 u skont il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes kellu jitlesta fis-sena 2021. Iżda sal-lum diversi sezzjonijiet tal-proġett għadhom mimlija trab u fi stadju bikri ta' kostruzzjoni. Tkellimt u saqsejt dwar il-proġett tal-housing li ilu snin issa biex jitlesta u għalu li suppost m'għandux idum illi jitlesta mis-sena l-oħra law għadu mhux lest. Imma hemm bżonn li proġetti tal-housing jitlestew għaliex hawn numru ta' kbir ta' nies li qed jistennew propju post tal-akkomodazzjoni soċjali. Waqt din iż-żjara kienu bosta anzjani li tkellmu ma' Bernard Grech fejn tennew it-tħassib tagħhom dwar iż-żamma tas-sigurtà f'pajjiżna. Il-Missidjani kellhom l-opportunità jesprimu wkoll it-tħassib tagħhom dwar l-iżvilupp eċċessiv li qed isir fil-lokalità bi problemi oħra li dan qiegħed iġib miegħu partikolarment in-nuqqas ta' sigurtà u traffiku. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti Beppe Fenekadami, Kerol Aquilina u Graham Bencini, kif ukoll minn kunsilliera lokali u membri tal-Kumitat Sezzjonali.